48 siegħa kienu biżżejjed biex l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu neħħiet il-periklu minn bajja fil-qawra li der filmat li nhar it-Tnejn li għadda ittella fuq YouTube. Fil-fatt l-4 filgħodu fil-bajja deru inġenji mhux tas-soltu u persuni libsin bħala ddasa li minflok niżlu jesploraw il-ħut ta' taħt il-baħar kellhom lan li jneħħu ħadid bil-ponta li saħansitra kien twil sa 7 ċentimetri. Aron Zara, Tourism Zone Executive, spjega kif fid-dawl li din hija bajja frekwentata l-MTA kienet determinata li taġixxi mill-aktar fiss. Dalgħodu stembaħna hawnhekk minn filgħodu fejn ġew l-inġenji bħala inġenji jintużaw hydraulic grinder li huwa apparat apposta biex jintuża taħt il-baħar u f'operazzjoni ta' 3 sigħat tneħħa l-periklu kollu biex issa l-bajja tista' terġa' tibda tiġi gawduta minn dawk li jiġu hawnhekk fil-qawra. Il-post li fih instab dan il-ħadit lura fi żmien l-Ingliżi kien jintuża bħala footbridge, għalkemm wara t-tieni gwerra dinjija l-istruttura kienet tneħħiet. Nies li ltqajna magħhom fuq il-post sostnew li persuni mill-lokal kienu jafu bih u minflok ħadu azzjoni kienu jevitawh, fil-waqt li oħrajn tennew li fl-imoddi seta' sar xi rapport iżda kien kollu għal xejn. Persuna oħra qaltilna li ma' żmien seta' niżel il-livell tal-ilma. Kien x'kienu mingħajr ma qatt iħares lura l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tal-Iżvilupp taż-Żoni Turistiċi Joe De Bono qal li din id-darba l-prijorità kienet li tittieħed azzjoni fuq ir-rapport. Hawnhekk ikun hawn ħafna turisti. Hija blue flag ukoll, ġifieri suppost li hija ħielsa minn kull periklu u kienu ta' periklu ħafna. Għaldaqstant aħna ħadna azzjoni immedjata.